Flaqa teknika uffiċjali ta' Infrastructure Malta ħabru dettalji fil-pjanti preliminari tal-proġett tal-Junction Suite San Ġiljan, investiment li se jwassal biex iż-żona fid-daħla għal fil tinbidel mit-traffic lights li jeżistu u minflok tinbena struttura b'livelli differenti. Intqal kif dan il-proġett qed jiġi dizinjat b'tali mod li jiffaċilita ta' rotot l komunitajiet tal-madwar, itejjeb is-sigurtà u jorganizza b'mod aħjar l-andament ta' traffiku f'din iż-żona. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Ivan Falzon, ta' rindikont ta' x'se jkun jikkonsisti dan il-proġett. Dan il-proġett kif kont diġà referit qabel, jiġbaħ ħafna tal-kapara fejn qed toħloq iżjed rotot diretti imma mbagħad fil-level ieħor separat taħt li t-wassal għal destinazzjonijiet fil-lokalitajiet ta' mal-ġemp. Allura qegħdin nagħmlu filter ta' traffiku li huwa destination traffic li sejjer għal dawn lokalitajiet ta' Sanġiljan jew u nagħmlu distinzjoni minn dak tar-rotod diretti. Dan il-proġett se jkun iffokat li tul Triq Mikel Anton Fassalli, u t-toroq tal-madwar b'konnessjonijiet diretti mill-junction tan-naħa ta' Fuq ta' Triq Normandi lejn il-partijiet tisfel ta' Triq il-Marbat fis-swieqi. Il-proġett se jaħseb pal modijiet siguri għal dawk kollha li jaċċessaw iż-żona bil-pass permezz ta' bidla flander li tinsab bejn triq swiqi u triq Santu Istin. Sa dan it-tant il-perit responsabbli mid-disin tal-proġett Robert Zarafa stqarmana armana dwar x'wasal biex issir bidla f'din il-junction u x'inhu l-pjan. Aħna ser inkunu qed nidħlu b'din il-proposta biex propju isir upgrading ta' triq ħalli il-traffiku elong triq Mikaranton vassalli u triq Sant'Andrija ikun jista' jkun iktar effiċenti. Imma fl-istess proċess ikun hemm anki titib konsiderevoli biex vetturi li jridu jaċċessaw e żoni tas u ta' Ġiljan ikunu jistaw jagħmlu dan b'mod iktar sigur u b'mod iktar ukoll effiċenti. Tali proġett kollu d-dizinjad biex vetturi li uħorġu minn Sanġeljan fil-direzzjoni lejn il-Belt jaddu minn taħt triq Mikil Anton Vassalli u jitlaw lejn il-karreġġata li taħti lejn triq Sant'Andrija. Minn flok l-anderba s-sistenti li jaqqa triq s ma triq Santu il-ħruċ mis-swiqi se jittibba ċess minn taħt triq Mikil Vassalli. Wara konsultazzjonijiet estensivi li kella infrastruktur Malta mal-partijiet konċernati fostom il-Kunsilli Lokali, se tkun sottometti tissottometti pjanti preliminari u l-awtorità tal-pjanar.